Najdu flimkien il-kurunella. O Ġesu, għatini qalbek. Xtaqt ngħid kelma żgħira tal-aħħar meta jiena ngħidu nitkellem fuq il-verità biex torżu verità. U qed nirreferi fil-fatt għal ġiex affarijiet. Il-verità fil-fatt xjentifika torbod fuq ġiex pilastri. Fuq naħa hemm l-opinjoni esperta ġifieri nies. Li studjaw, li starġu u li huma speċjalizzati fil-kamp. Ġifieri speċjalizzati dan nies għandhom ħafna esperjenza jaħdmu fuq każijiet simili u ovvjament jistgħu jagħtu opinjoni informata. Ibbażata fuq dak li studjaw. Però minn naħa l-oħra hemm ukoll ir-riċerka testijiet xjentifiċi. U dan it-testijiet importanti li jkunu Arba jessi ġifini ma jkunux influenzati mill-kultura tal-persuna li qed tagħmel it-testijiet, jew li ma jkunx hemm ipotezi diġà li pereżempju dan huwa veru jew dan mhuwiex u hekk. It-tim tal-Ingilterra li jiena qed naħdem miegħu hemm nies li huma kredenti u hemm nies li ma jemnux. U sija l-opinjoni esperta u sija dawn it-testijiet bil wieħed japplika l-metodu xjentifiku. Eventualment, biex ngħidu hekk, nipoġġu l-karti kollha fuq il-mejda, u mbagħad wara li jkun studjat il-każ kollu, mbagħad wieħed jista' jpoġġi bil-qiegħda, jħares lura u jgħid ara. Għamilna dawn it-testijiet kollha. Ikkonsultajna u importanti li wieħed jikkonsulta nies li ovvjament għandhom ċerta expertise. U għalla ħares qatt indejjem ngħid, għalla ħares qatt ma jkunx hemm min huwa xettiku għal ħares, min mhuwiex qed ipoġġi dawn il-mistoqsijiet, jiena l-ewwel wieħed. Irid inkun il-persuna li tagħmel dawn il-mistoqsijiet. Ġifieri huwa kruċjali li wieħed isaqsi, ix-xettiċiżmu huwa ħaġa hija ħaġa indispensabbli. X'qed ngħid b'da kollu? Illi palma l-opinjoni esperta hija inutli mingħajr it-testijiet. It-testijiet huma wkoll inutli mingħajr l-opinjoni esperta. Nimxu bil-mod, nimxu bil-galbu, irid ukoll hemm ħafna ħsieb u ħafna studju, riċerka, biex ngħidilkom dan ġifieri ktieb fuq ktieb fuq ktieb wieħed irid jikkonsulta. U mhux hekk biss, jikkonsulta esperti f'dan il-kamp illi jagħmlu it-testijiet. Idealment, u l-ekk il-kollegi tiegħi l-Ingilterra, wieħed minnhom pereżempju huwa
il-persuna ta' autorità, kważi kważi fil-North of Europe, illi għandha x'taqsam ma' dal-affarijiet, rat ma' mhux hekk biss, tagħmel esperimenti fuq. Sija l-fenomeni u sija l-persuni. Ġifieri in konklużjoni, naħseb wieħed irid iżomm f'moħħu illi aħna inkomplu għaddejjin bil-mixja tagħna, it-testijiet jibqgħu għaddejjin u ma nistgħux naġluhom għax jekk naġluhom nagħmlu żball. U iva wkoll irid nkunu umli biżejjed biex ngħidu iva. Hawnhekk għamilna żball, hawnhekk forsi stajna nimpruvjaw. Għaliex le, ħadmu perfett. Però li wieħed jipprova jaġġel biex iġib risposti tweġibiet. Kemm malaj u nifhem li din mhux faċli għax it-tentazzjoni hija kbira li wieħed jieħu hekk shortcuts. Però li wieħed jimxi bil-qalbu b'ħafna riflessjoni, b'ħafna riċerka, u iva, jiena nerġa' nistieden għax jiena challenge jiena m'iniex sa nibżgħu miċ-challenges u laqqas it-tim tagħna. Jekk hemm xi ħadd għandu xi idejat, għandu xi alternattivi, ipotezi alternattivi. Għaliex le, aħna nirringrazzjawhom dawn in-nies u nistidduhom biex they come forward biex aħna sem eventwalment li interessana huwa dan illi toħroġ il-verità kollha kemm hi. Nirringrazzjakom. Qabel ma tmorru, nixtieq nemm nagħmel din l-osservazzjoni żgħira. Dawk minnkom illi jixtuqu jaqsmu xi esperjenza magħna, mhux speċjali testimonjanza xhieda ta' xi esperjenza ta' konverżjoni jew inkella anke ta' xi ħaġa li kienu preżenti għalija bħal pereżempju meta tiġi tidher l-ostja jew sitwazzjonijiet simili. Napprezzaw li tfittxu l-Jonathan qiegħed hawnhekk għandna karti apposta sabiex timlewhom u tgħaddihomna. Daw kollha kemm huma jgħinuna għall-istħarriġ kollu li jkun qiegħed isir. Grazzi. Nhar it-tlieta 14 ta' April ħajkun hemm il-laqgħa tal-mir ġewwa l-Kalkara, fil-parroċċa tal-Kalkara, fis-seba' ta' filgħaxija. Nhar l-erba' tixtieqna nġibu xema u fjura u nintaqgħu hawnhekk fis-seba' wkoll għar-Rużarju.